Għal żmien lejt, il-lukandi tal-4 stilel f'pajjiżna qed jirrapportaw okkupanza ta' aktar minn 90%, filwaqt li dawk b'5 stilel qed jirrapportaw rata ta' 80%. Dan tħabbar waqt preżentazzjoni mtella mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u Ristoranti, il-Bank of Valletta u Deloitte il-ħamis wara nofsinhar. Preżentazzjoni li ddiskutiet l-andament turistiku fl-aħħar kwart tas-sena u li mill-ġdid ittellet wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija u l-effetti negattivi li ġabet magħha fuq is-settur. Għan jihdu l-ewwel ħaġa il-kwarter li qed nirrapportaw fuq hija l-ewwel kwarter ta' dis-sena minn Jannar sa Marzu. Is-sitwazzjoni biex ngħidu kienet spettakolari għax fit-20 u 21 ma kellna l-ħadd u issa għandna 45% occupancy illi allura hija xi ħaġa li qed nieħdu gost ħafna biha. Is-Sur Żara tenna wkoll il-previżjonijiet pożittivi li hemm mat-tieni kwarta din is-sena u anke fis-sajf. Jekk nieħdu t-tieni kwarter li għadu ġej issa allura hija aspettattiva mhix xi ħaġa konkreta, qed nistennew li jkollna madwar is-70% ta' dawk li kellna fit-2019. 2019 kienet l-aħjar sena li kellna fir-drivers tat-turiżmu. F'indirizz tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo kompla jsostni l-ħidma sfiqa tal-Gvern biex ikompli jirpilja dan is-settur tant importanti għal pajjiżna u remarka sfidi fis-swieq turistiċi li jolqtu lil pajjiżna fosthom anke minħabba l-gwerra fl-Ukrajna ma dan kollu assigura li l-Gvern se jkompli jkun ta' spalla għall-imsieħba kollha fil-qasam. Hekk kif qed naraw li jkompli għaddi l-irkupru turistiku u ekonomiku ta' pajjiżna, Malta huwa l-ewwel pajjiż fid-dinja li ġie ċertifikat mill-Forbes Travel Guide bħala Safe Destination fejn tidħol Health and Safety. Dan kollu jfisser li se nkomplu nibnu fuq riżultati pożittivi li ksibna sa issa